10 xhur wara li l-każ ħareġ għall-ewwel darba u fl-ewwel jiem tas-sena ġdida l-qorti tgħawdex kompli tisma' x-xhieda dwar l-allegat każ ta' xogħol fil-privat minn fondi pubbliċi. Dan skont skema allegatament imħaddma mir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono li fi żmien li hi kienet Ministru u kien imexxi dipartiment li jaqa' taħtha. Kien ftit iktar tard mill-10 tal-4 filgħodu li l-eks Ministru u żewġa daħlu fl-awla tal-Maġistrat Neville Camilleri li qudiemu Anthony De Bono qed jaffaċċja 13 il-kap ta' akkuża. Fis-seduta tal-4 filgħodu l-qorti reġgħet ordnat lill-prosekuzzjoni biex tagħti lid-difiża l-istqarrijiet tax-xhieda li għandha fil-każ kontra Anthony De Bono, dan biex ikun jista' jsir il-kontroeżami. L-ordni ħarġet wara li l-qorti ma laqgħetx rikors mill-Kummissarju tal-Pulizija li talab biex l-Avukat Ġenerali ma jgħaddix l-istqarrijiet lid-difiża. Wara din it-talba xedt Malcolm Sherry mid-Dipartiment tal-Artijiet tal-Gvern u ppreżenta lista ta' 20 proprjetà fejn saru x-xogħlijiet u ta' dettalji dwar kull waħda. Wara ħxed Marlin Vella mir-Reġistru tal-Artijiet li ppreżenta ċ-ċertifikati tal-artijiet. Xed ukoll Joseph Xiberras mis-sezzjoni tax-xogħlijiet. U qal li Anthony De Bono kien iċempel lis-supervisor f'każ li jkun hemm bżonn ta' manutenzjoni biex imbagħad Xiberras kien jibgħat lil ħaddiema. Xiberras ikkonferma wkoll li kien De Bono li ordna l-materjal li jkun hemm bżonn. Fis-seduta li jmiss il-qorti se tiddeċidi d-dati tal-aċċess biex tmur fuq il-postijiet indikati bħal dawk fejn saru x-xogħlijiet fil-privat imħallsa minn fondi pubbliċi.